Austin Uche ġie kkundannat 5 snin ħabs wara l-instab ħati li kien f'konfofa ma' persuni oħrajn biex jiġu traffikati ftit anqas minn kilogramma ta' kokaina fl-2009. Il-każ seħħ f'Awwissu tal-2009 meta Uche kien f'konfofa ma' Tony Johnson biex jitraffikaw id-droga għas-somma ta' 20,000 euro. Dwar dan il-każ Johnson kien ikkundannat 9 snin ħabs u mmultat somma ta' 30,000 euro. Il-Qorti ordinat il-konfiska tal-proprjeta ta' Uche u mmultatu wkoll multa ta' 7,000 euro. Dalgħodu kompla l-ġuri ta' Etienne Bartolo li jinsab mixli bil-qtl ta' Rodrick Grech. Fis-seduta tal-Avukat difensur Edward Gatt qal li Bartolo aġixxa biex jiddefendi lilu nnifsu mill-aġir vjolenti ta' Rodrick Grech li nqatel b'6 daqqiet ta' sikkina f'Marzu tal-2017. Fit-trattazzjoni tiegħu l-Avukat appella lill-ġurati biex jikkastigaw lill-akkużat għal dak li għamel u mhux fuq dak li m'għamilx. Qallilhom biex ma jħallux il-preġudizzju jimpinġi fuq il-ġudizzju tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.